Nitkellmu issa dwar xi ħaġa oħra fi żmien ftit ġimgħat oħra propju f'nofs frar għal-jum San Valentinu ser jibda jintwera fis-swali taċ-ċinema film Malti ġdid bl-isem Lup Imweġġa'. Il-film huwa thriller bbażat fuq storja oriġinali miktuba minn Charles Meli li produċa u anke dderieġa dinja il-produzzjoni ċinematografika li ħadet madwar sena u nofs. Tgħidilna aktar dwar dan Norma Saliba. Aziz John, nitolbok biex taqra dil-litra li naf li se tkun daqqa tas-sallet għalik u għal-Mark. Minkejja l-isfidi li ġib magħha l-industrija lokali tal-film xorta hawn li ma jaqtax qalbu milli jipprova jidħol fid-dinja taċ-ċinema. Bħal fil-każ ta' film ġdid ta' Klezzijat, maħdum minn kru u atturi Maltin b'numru ta' intriċċi amorużi mħalta ma' xeni drammatiċi fi thriller bl-isem ta' Lup Imweġġa'. Saħħa John, u nawguralek li intu ukoll issib imħabba ġdida oħra. Charles Meli ħasem bħala extra films bħal Gladiator, Agora u Devil's Double, esperjenzi li nebħuh biex jaqleb wieħed mir-romanzi li kiteb fi snin li għaddew film b'6 protagonisti ewlenin, inkluż tifel. L-ewwel sfida kienet biex naqqad kru tajjeb. Kru li għandu apparat biżejjed li nkun nistgħu waslu il-film għaċ-ċinema. Illum huwa importanti, l-kwalità kibret, ma tistax taħdem b'rispett kollu bid-dilettanti. Fil-bidu, il-film joħodna sentejn lura fi żmien biex imbagħad wara l-introduzzjoni tal-karattri ewlenin l-istorja tkompli fil-preżent sakemm jiżvolġu l-intriċċi u l-udjenza jirnexxilha taqqa' titruf kollha sa tmiem il-film. L-akbar sfida kienet il-finanzjament tal-film tant li s-Sur Meli jgħid li kellu jagħmel kollox hu biex jiffranka mill-ispejjeż. Infatti minn barra l-kitba tat-test tal-film, l-awtur kien impenjat ukoll bil-produzzjoni u d-direzzjoni ta' dan il-film. Wara din l-esperjenza lest li tagħmel oħra? Ovvjament. Allura rrid nagħti naqra ċans għall-familja. Il-film għandu mużika oriġinali ta' Sam Heyman, inkluż il-kanzunetta tal-Elu interpretata mill-kantanta żagħżugħa Maurice Briffa.